Waqt li kien qed indirizza attività fl-okkażjoni tal-75 anniversarju mitwaqif tal-Kamra għan-Negozji Zar u Medi, il-Presidenta Malta George Vella stqar li minkejja konta' ta' pajjiżna, is 7000 membru tal-Kamra li rappreżentaw mat 11 negozju differenti juru li hawn ħafna Maltin bi spiritu intraprenditorjali u li lesti jieħdu riskju u jinvestu fihom infushom u f'Malta stess. Għawnek u għasellem li l-eluf ta' negozji zar li minn kjella u ta' tal-axħar snin fossum il-pandemija tal-Covid u l-gwerra fl-Ukrajna kienu bilaqal għal li zammew fil-wiċ u għetjerġaw jihdurruħ. Il-President Vella esprima l-apprezzament tijaw li matul dawn l-axħar erba snin il-kamra għan negozji zar u medji zammitu informad dwar il kwistjonijiet jitkolla li ħabtu wiċom maħom il-negozjanti maltin. Giorgio Vella saħa mill-ġdid war l-importanza ta' sostenibilta fejn jemma li nistaw naħdmu b'modelli ekonomiċi b'mod transversali li fil-waqt li jħallu l-ekonomija t jgħinu fil-protezzjoni tal-ambjent u jaraw li jisaxu kol il-level soċjali. Il-President refera għall irwol tal-Kamra tal-Negozji zar u medi bħala medjatur bejn in-negozjant u dawk li jfasslu il politika Fis-sir kif huwa neċessarju li tibqa' tallem lin-negozjanti du dwar metodi ġodda li jistgħu jkunu effettivi u miżuri li huma obbligati li jimplementaw li tagħti aktar viżibilità li l-prodotti kollha lokali u li tħeġġeġ lil pubbliku sabiex jagħmel użu minn dak kollu li huwa Malti bil-konvinzjoni li hu ta' kwalità zdak barrani. Il-President George Vella augura lil-Kamra tal u medi aktar ħidma ma -ja, għat għattisqih ekonomiku soċjali u ambientali ta' pajizna fis snin li ġejjin. Prezenti għal din l-attività kienem il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek kif ikoll deputati minn żoċ naħat tal-Kamra.